Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Merbħal din iċ-ċelebrazzjoni biex nibdew f'isem il-mulej din il-ġurnata biex fija namlu ħellitna u wettqu r-rida tiegħu. Għal-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti d-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int li mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udissa din nofruha għal Donald Censa u Katald Sant. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd bimħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-itla lill-Lud. Ħuti, x'se ngħid iżjed? Ma nsibx żmien biżżejjed biex insemmi fuq Gideon, Barak, Sansun, Ġefti, David, Samuel u l-profeti. Bil-qawwa tal-fidi huma rażnu sal-tniet, għamlu l-ġustizzja, kisbu l-wediet, saddew ħalq liljuni, tfew il-qawwa tan-nar, ħelsu minn xifer is-sejf, fiequ mill-mart, tqawwew fit-taqbid, ħarbu l-eżerċiti tal-barranin. Nisa ħadu lura l-mejtin tagħhom il-xuxtati mill-mewt, oħrajn ħarquhom għall-mewt għax irrifjutaw il-ħelsien biex jiksbu qawmien aħjar. Oħrajn sofrew żeblieħ u swat u saħansitra ktajjen u ħabs. Kienu mħaġra, imħanxra minn nofshom, maqtula bis-sejf, ħarġu jiġġerrew imlibsin biġlud tan-naċ u tal-mos, neqsin minn kollox, imħabtin u maħqurin. Id-dinja ma kienx jiċirqilha jkollha nisbal daw, huma qagħdu jiġġerrew fid-deżert u fuq l-għoljiet fl-għerien u fl-irkewjen tal-art. U dawn kollha għad li qalgħu xhieda tajba bis-saħħa tal-fidi tagħhom ma kisbux dak li kien imwiegħed billi Alla rafa' xi ħaġa aħjar għalihom. Bil-ħsieb li huma ma jaslux għal perfezzjoni mingħajrha. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lill-Alla. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li inti rfajt għal min jibża minnek, li int ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Inwieġbu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Bil-ħarsin tiegħek tkennenhom kontra t-tnassis tal-bnedmin, fl-għarix tiegħek taħbihom kontra t-tqasqis tal-ilsna. Inwieġbu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Imbierek il-mulej li minn belt qawwija għamel miegħi eġubijiet ta' tieba. Inwieġbu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Jien għedt fil-fixla li kelli ninsaq maqtuħ minn taħt għajnejk, imma int smajt leħen it-tħannin tiegħi meta sejjaħt l-għajnuna tiegħek. Inwieġbu.
issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Ħobbu l-mulej, ħbib tiegħu kollha li twajbin iħarishom il-mulej imma jpattija sewwa lil min jimxi bil-gburija imwieġbu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Inqumu bil-wif għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Profeta kbir għan fostkna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż ta' Ġerażin. Kif niżel mid-dgħajsa, ressaq fuqu wieħed li ħareġ mill-oqbra li kien maħkum minn spiritu ħażin. Dan kien jammar f'qobra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina għax bosta drabi laħqu rabtuh bixkiel u bil-ktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ixkiel u ħadd ma kellu l-ħila jżommu. Lejlu nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb l-oqbra jew fuq il-muntanji, jixel u jqattar ġismu biżrar. Kif lemaħ lil Ġesu mill-bogħod, ġera lejh, inxteħed fl-art qudiemu u għajjat bleħen qawwi u għallu: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu bin Alla l-għoli, aħfilli fuq Alla li ma taħqarnix. Għax kien qallu: oħroġ ja spiritu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih: x'ismek? Wieġbu: Leġjuni simni għax aħna ħafna, u beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċihomx barra mill-pajjiż. Mela kien hemm merħla kbira ta' żieqes tira mal-ġenb il-għolja u l-ispirti talbuh ħafna u qalulu: ibgħatna lejn il-żieqes ħalli jidħlu fihom u ħallihom imorru. L-ispirtu ħażin ħarġu u daħlu fil-żieqes u l-merħla li kienet ta' madwar 2000 ras inxteħtet għal ġal-baħar mill-għoli tax-xaqliba u werqet fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxardu l-aħbar mal-belt u l-irsises u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew ħdejn Ġesu u li dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu leġġun ġo fih raħu bil-qejda libes moħħu f'siktu u baqgħu mill-qwa bil-biża'. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda minn għala l-imxajtin u l-żieqes. Imbagħad bdew jitolbu ħafna lil Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tila fuq id-dgħajsa, dak li qabel kien maħkum mix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżda hu ma ħallihx u għallu: mur inġabar id-dar ma' niesek wejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħen għalik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Il-kelma tal-mulej. Min din is-silta jew rakkont hekk sabiħ ta' l-Vanġelu, x'talima ta' nieħdu għana llum? Żewġ ħsibijiet żgħar. L-ewwel, Ġesu ġie biex jeħles il-bniedem minn ħakma tal-ħażen. U aħna l-ħażen nippersonifikaw kif il-verità ix-xitan. Għax ix-xitan iħajjar
għal ħażen, għal kull tip ta' ħażen, speċjalment biex nitbejdu minn Alla. Mentri Ġesu ġie biex jeħlisna minn din il-ħakma. Għaliex is-Salvatur, il-Messija, hekk kellu jagħmel. U f'dan il-miraklu ġara li Ġesu bil-kelma tiegħu qawwija ħeles lil dan il-bniedem mill-ħakma tal-ħażen. U hawnhekk juri prova li Ġesu huwa l-Messija. Għalina illum il-ħażen jaħkimna, tentazzjonijiet ikonna, djufijiet ikonna. Imma meta aħna nemmnu b'Ġesu, il-ħażen ta' madwarna m'għandux ifixkilna. Għax Kristu qiegħed fina u qiegħed jgħinna biex inkunu liberi mill-ħakma tal-ħażen. Ovvjament, aħna wkoll irridu nikkollaboraw ma' Ġesu, li nħallu l-kelma tiegħu taħdem, nirriflettu biex quddiem il-ħajra tal-ħażen mix-xitan ma nkunux ikkondizzjonati. Ix-xitan għalfejn ħajjarna? Għal-ħażen, għal-mibeda, għal-lejra, għal-ġlied, għad-diviżjoni, kull tip ta' ħażen. Imma Alla irridilna l-ġid, irridilna li nibqgħu miegħu, illi nisimgħuh, illi nsegwuh. Il-ħseb ieħor huwa illi dan wara l-esperjenza li ltaqa' ma' Kristu u ġie liberat mill-ħakma tal-ħażen, rid imur wara Ġesu. U Ġesu qallu le, qallu mur ma' niesek irrakkonta il-laqgħa tiegħek mal-mulej. U din hawnhekk ukoll tagħlima lina żbieb, illi kull darba li niltaqgħu mal-kelma tagħha, speċjalment fil-qudiesa, kif sa nirrakkuntaw l-oħra l-esperjenza tagħna? Jekk aħna verament inħossuna li ltqajna mal-mulej, smajna bil-qalb il-kalma tiegħu, tqarbilna b'devozzjoni, nirrakkuntaw l-oħrajn billi ngħixu u nagħtu xhieda ta' ħajja ngħid qaddisa li tkun marbuta ma' Alla. Mhux fejn inxandru, imma nuru il-ferħ tagħna li ltqajna mal-mulej waqt il-qudiesa. Meta l-qassis jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, ifisser nirrakkuntaw l-esperjenza tagħna ta' kuljum billi ngħixu fil-fidi tagħna u nagħtu xhieda tal-għaqda tagħna mal-mulej. Għaliex meta nkunu maqudin mal-mulej, il-ħażen ma jagħmlilniex ħsara, il-ħażen ma jfixkilniex. Għalhekk ejjew b'tama nippruvaw nħallu il-kelma tagħha taħdem fina biex tkeċċi minn ġafina kull tip ta' ħażen. Alla fl-modi kellemna permezz tal-profeti, dal-aħħar żmien kellemna permezz ta' Ibnu Ġesu u tagħna Spiritu Qaddis tiegħu biex jgħinna fin-nuqqas tal-ħila tagħna. Sabiex l-insara iwettqu r-rieda ta' Kristu u jkunu merħla waħda taħt raj wieħed billi jkomplu l-mixja ta' triq tal-ekumeniżmu nitolbu. Sabiex l-intervent tar-rappreżentanti tal-popli fid-dialogu internazzjonali iwassal għal solidarjetà akbar mal-faqar, inizzel tama fil-imġarbin u jġib il-paċi fost il-bnedmin kollha nitolbu. Sabiex min qiegħed ifittex il-ferħ fil-ġid ta' din id-dinja jiskopru li hu fqir u fil-bżonn tal-ħelsien ta' Kristu nitolbu. Nitolbu għal-morda, speċjalment dawk li huma waħedhom, biex isibu għajnuna minant l-aħwa, minant l-insara, mis-solidarjetà tagħna biex ma jattawx qalbhom quddiem id-tbattija tal-Mart nitolbu. Sabiex aħna l-koll inħallu l-mulej Ġesu
طبيب tal-ruħ u tal-ġisem, ifejjaqna mill-mart kollu tagħna nitolbu. Irresqu wkoll it-talb personali tagħna. U Alla li ħajjejt pjan ta' salvazzjoni għal kull bniedem, tħalli qatt li l-ħażen joħnoq it-tajjeb li jem fina imma jenna bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni sralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fuq l-altar tiegħek mulej, aħna għaddejja tiegħek qegħdin nagħmlu l-offerti tagħna. Fil-ħina tiegħek il-aħħom u għamilhom sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-met tiegħu ħassar id-nubiet tagħna u wara bil-qawmien tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem. Bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek Missier fetħilna il-bieb tal-ġenna. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin intennulek l-innu ta' tifħi u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej. Għalhekk
aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħaj, għax oġbok til-għana għawn u dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisewijiet li jinna niħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' dinja kolla, u għattaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Francesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu għaddis kollu tijek. Ftakar fil-qadeja tijek Donald Ċensa Kodalt Sant li joġbok is-sejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk kull meta nkunu ittentati mill-ħażen ta' madwarna, narfu li Alla huwa missierna għajkonna l-qawwa li nirbħu kull tentazzjoni. Għax Alla bħala missier irridilna l-ġid, u aħna nesperimentaw dal-ġid billi nwettqu r-rida tiegħu. Fidi u tama nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jidafrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi d-ġrib, iżda l-iżdam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħina tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tijek, inħallilkom islem, natikom islem tijaj, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għati jaslem u laqda li intrit fija, intli tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jneħħi d-nubet ta' dinja. ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem. She
Grazzi, Signoralla, gloria al Messie, libenu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Mulej, int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Amen nitolbuk li bdinna għaluna għas-salvazzjoni tagħna, nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inselmu lill-Omna Marija billi ngħidu tlieta Ave il-Madonna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkin divosti nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkin divosti nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkin divosti nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr seba' morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.